Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses. Sister Teresa insellimlek u nilqek għall-programm ieħor Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tal-Limna, il-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Ninġabru eżis semmija, ħanajdu flimkien din it-talba sabiħa. Alla ta' mħabba bla qies, inti wet is-saltna tiegħek li ċkejknin u lumli, enna nimxu fit-triq tal-fiduċja li se tallimna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu, sabiex bit-talb tagħha aħna naslu biex narfu l-glorja tiegħek għal dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Komplu ekku eżis semmija, niltaqaw ma din il-qaddisa kbira, semmitinna il-ħeġġa kbira li ġieta biex issalva l-erwieħ. Smajna l-istorja ta' Pranzini, dak li kienu kundanna tal-mewt, li bit-talb tagħha rnexxielu ibus is-salib. Saturina ix-xewqa kbira li tidħol fil-Karmelu ta' 15-il sena, però dal-aħħar darba kienet qed tkellimna fuq l-imħabba kbira li kellhom iju ċelin ta' Ġesu li ridna nimxnu quddiem flimkien u dah Ġesu ta' jtsawwar fi qlubna rbit aqwa minn dak tad-demm u għamel li nsiru aħwa fir-ruħ. Kienet moħħa f'affarijiet spiritwali tajt li din laqtitni ħafna jiena. Kien il-mod li Alla oġbu juri lilu nnifsu lir-ruħna. Imma kemm kien trasparenti u ħafif tajt il-velu li ħbilna lil Ġesu. Ma seta jkollna ebda dubju tajt diġà il-fidi u t-tama ma kinux meħtieġa aktar għax kellhom tama f'dan Ġesu, kellhom fidi kbira fih. U dan ekku jeħtieġ li nitolbu għallum fidi eżis semmija u tama f'dan Ġesu. Tajti dawn il-fidi u t-tama ma kinux meħtieġa aktar għax l-imħabba għamlet li nsibu fuq l-art lil dak li konna qegħdin infittxu. Meta sabna tajt tana bewsa tiegħu sabiex fil-ġejjieni ħadd ma jkun jista' imaqdarna. Grazzi, kbar ma setawx jibqaw bla frott, li dan kien kotran, it-taħriġ fil-virtu li jilna sarilna ħelu u naturali. Fil-bidu wiċċi kien jikxef it-taqbida ġewwinija tiegħi, sta bil-mod il-mod din id-dera ta' wiċċi ebet u ċ-ċaħda saritli ħaġa ħafifa wkoll mill-ewwel waqt. Ġesu qal kull min għandu jingħatalu u jkollu żejjed ukoll. Għal-grazzja waħda milquha bil-fedeltà u tani għad kbir ta' grazzi oħra. Tani lilu nnifsu tajt fit qalbin imqaddes ħafna aktar ta' sekwit milli konna żgħarda nittama jien ħatta bħal drawwa ta' kif inġib ruħi li nersaq għat qarbin. Kull meta l-konfessur kien iħallini nagħmel dan bla ma nitlef lanqas qarbina waħda biss waqt li ħallejt għal kollox f'idejn il-konfessur il-għadd ta' kemm il-darba kelli nitqarben mingħajr qatt ma tlabtu xejn jiena. Dak iż-żmien ma kinux jitqarbnu hekk kif għadna. Kuljum kienu jkunu jridu il-permess. F'dan iż-żmien ta' ħajti ma kellix il-qawwa li għandi issa tajt.
għax kieku kont nimxi mod ieħor. Minħabba li jiena żgura għall-aħħar li min iħoss il-ġibda li jilqa' fih lill-Alla tiegħu għandu jgħid b'dan lill-konfessur tiegħu. U ma jinżilx kuljum mis-sema, sema wasa tgħidilna. Dan Ġesu ma jinżilx kuljum mis-sema għalina meta s-saċerdot bil-kliem dannu ġismi dannu demmi, tajtu ma jinżilx kuljum mis-sema għalina biex jibqa' fil-pissidi tad-deb, imma jagħmel dan biex isib sema ieħor li huwa eżes għalina b'mod bla qies aktar mill-ewwel wieħed. U dan x'inhu? Is-sema ta' ruħna, maħluqa fuq ix-xbija tiegħu, it-tempju ħaj ta' Trinità li tajt jistħoq ilha kull qima. Ma ninsewx li l-istess reliġjużi kienu jeħtieġu l-permess tas-superjuri tagħhom u tal-konfessur sabiex jitqarmlu kuljum. Skont ma xedet Madre Agnese ta' Ġesu, oħta ġifieri Pawlina, Sur Teresa tal-Bambin Ġesu kienet titlob lil San Giuseppe biex jaqlala l-grazzja li l-konfessur jagħtiha dan il-permess. U Sor Marija tal-Qalb Imqazza xedet kif Madre Gonzaga xi superjura kienet jibsa ħafna din il-ħaġa, però biddet il-ħsieb tagħha wara l-mewt ta' din il-qaddisa li qed nitkellmu fuqha Santa Teresina. Skont ma kienet ħabbret din l-istess qaddisa waqt l-aħħar marda tagħha. Hekk li bdiet din is-superjura mbagħad tat il-permess lil kull min kien jersa jitlobula il-permess biex jitqarbilu Ġesu. Li raxxewqa u l-fema tajba ta' qalbi ħalla li fix-xahar ta' Mejju il-konfessur tiegħi jgħidli biex nersa qarbin imqaddes 4 darbiet fil-ġimgħa. U meta dan ix-xahar sabiħ kien għadda żied lil 5 darba kull meta kienet taħbad xi festa. Ta' bilħaq kollu ħlewwa kien id-dmuħ li ċarċar minn għajnejja meta nżilt mill-konfessinarju. Derli li kien Ġesu nnifsu li rid jagħti lilu nnifsu lili għax jien ma kontx indum minn u qatt ma kont nitkellem dwar x'kont qiegħda nħoss ġewwa fija. It-triq li kont miexja fiha kienet hekk dritta, hekk imdawla illi ma kont neħtieġ ebda gwida ieħor ħlif lil Ġesu. Xebbaħt lid-diretturi spiritwali ma' mirja tajba li jirriflettu lil Ġesu fl-erwieq u għedt li għalija Alla ma kienx jinqeda b'xi ħadd ieħor, iżda hu kien qiegħed jaħdem b'mod dirett. Għax tajt jiġib dal-eżempju, meta ġennien jieħu ħsieb speċjali ta' xi frott għax ikun iridu jsir qabel żmienu, dan ma jagħmlux biex il-frott jibqa' mdendel fis-siġra iżda biex iqiegħdu fuq il-mejda mħejjija tajjeb ħafna. Kien biħsieb ta' din ix-xorta li Ġesu xerret il-grazzi tiegħu fuq il-fjur ċkejken tiegħu qed tgħidha li janfisha. Dak li fil-jiem ta' ħajtu fuq l-art, f'telfa ta' ferħ, ħareġ bil-għajta dan Ġesu. Infaħrek missier għaxin dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom li ċkejkni. Rrid jagħmel tilma fija l-ħnina tiegħu għaxin kont ċkejkna u dajfa. U tbaxxaj lejja u għallimni b'mod moħbi il-ħwejjeġ tal-imħabba tiegħu. Għali kieku l-rrif wara li jkunu għaddew ħajjithom jistudjaw, kellhom jiġu jistaqsuni bla dubju kienu jibqgħu mistaġba jaraw tifla ta' 14-il sena tifhem il-ħwejjeġ moħbija tal-perfezzjoni. Dawk il-ħwejjeġ li x-xjenza kollha tagħhom ma tistax tikxfilhom għax biex jiksbuhom huwa meħtieġ ikunu fqar fl-ispirtu. Kif jgħid San Ġwan tas-Salib fil-kantiku tiegħu tajt, la kelli mexxej u lanqas dawl li f'dak li f'qalbi kien jexel. Dan id-dawl mexxini aktar fi żgur minn dak ta' nofsinhar sal-imkien fejn kien qiegħed jistennini dak li lili jarrafni b'mod perfett. Dan l-imkien kien
Il-Karmelu kien ġiet tipprepara ruha biex tintaqa' mal-maħbub tagħha hemmhekk. Qabel ma nistrieħ fid-dell ta' dak li nixtieq kelli ngħaddi minn ħafna tiġrib. Imma is-sejħa divina hekk ħassejta tafas fuqi illi kieku kien ikolli ngħaddi minn qalb in-nirien kont nagħmel hekk biex inkun fidila ma' Ġesu. Sabiex tagħmel il-qalb il-vokazzjoni tiegħi ma sibtx ħlief ruħ waħda dik tal-Aziza madre oħti qed tgħid għax Madre Agnese ta' Ġesu mill-ewwel deret żgura għal kollox bil-vokazzjoni għal Karmelu ta' ċkejkna oħta Teriż u baqgħet tgħinha u tfarraġa sakemm daħlet fil-monasteru tal-Iżjed. U wara wkoll kienet tgħinha, kienet hi li nebħitha bis-sejħa tagħha li jarfita dwar is-sura tal-ħajja Karmelitana Tereżjana li ħadmet ma' Tziju Iżidor Gwerin sabiex jgħid l-iva tiegħu wkoll għax dan ma tiva b'xejn. Li waslet lill-missiera biex jieħodha għand l-isqof ukoll biex titlob il-permess sa naraw kollu da. Li anki oħta ħeġġet li ċkejkna oħta ma tibsax tagħmel it-talba diretta tagħha lill-Papa sa narawha l-qudiem ukoll u li qabżet għaliha mas-superjur tal-monasteru tassew li mxiet magħha bħala it-tieni jom. Tkompli tikteb Teresa, qalbi sabet eku fidil f'dik ta' oħti u bla dubju mingħajra ma kontx nasal fix-xtajta mbirka li lila kienet laqieta 5 snin qabel fuq arti mxarba kollha bin-nieda tas-sema qed tgħidha l-oħta meta 5 snin qabel daħlet bħala Karmelitana. Iva, domt mifruda minnek għal 5 snin qaltilha Madre Aziza tiegħi. U emmint li kont tliftek għal kollox iżda fil-waqt ta' dan it-tiġrib kienet idek li writni triq li kelli nimxi fiha. Kont neħtieġ dan il-faraġ għax iż-żjajjar tiegħi fil-pallatorju tal-Karmelu kienu saruli dejjem aktar tawġieħ ta' qalb. Ma stajx nitkellem fuq ix-xewqa tiegħi li nidħol hemm bla ma nsib min imur kontra tiegħi. Mari għax kienet qisni żgħira wisq għamlet kull ma setet biex tħassal li dħul tiegħi. U inti nnifsek madre tiegħi bil-ħsieb li tarbilni sewwa xi drabi fittixt naqqasli il-ħeġġa li kelli. Fl-aħħar mill-aħħar li kieku ma kellix vokazzjoni ta' bilħaq żgur li kont nieqaf sa mill-bidu għax kelli nħabbat wiċċni ma' ħafna tfixkil hekk kif bdejt inwieġeb għas-sejħa ta' Ġesu. Ma rridx ngħid lil ċelin b'dik ix-xewqa tiegħi li nidħol fil-Karmelu feta hekk żgħira u dan ġenni nsofri bosta għax kienet ħaġa jibsa ħafna li naħbila xi ħaġa. Din is-sofferenza ma damitx biss però. Fi ftit żmien ċkejkna oħti ċelin, l-Aziza saret taf bil-fema tiegħi u mhux tal-li ma għamlet xejn biex tbiddilni minn dan il-ħsieb iżda laqgħet b'kuraġġ li jħallik mistaġeb is-sakrifiċċju li Alla kien qiegħed jitlob minnha sabiex wieħed jifhem kemm kien kbir dan is-sagrifiċċju jeħtieġlu jaraf sa liema grad konna ħaġa waħda. Biex ngħidu hekk kienet l-istess ruħ li kienet tatina l-ħajja. Minn xi xhur konna nitennew flimkien bl-isbaħ ħajja li żewġ tfajliet żgħar jistgħu joħolmu biha. Kollox madwarna kien jaqbel mal-gosti tagħna. Kienet mogħtija lilna l-akbar libertà. Fi ftit kliem ikolli ngħid li ħajjitna fuq l-art kienet l-ideal ta' ferħ. Bilkemm kellna ħin induqu dan l-ideal ta' ferħ, meta kien meħtieġ li aħna ninqataw minnu minn rajna u l-Aziza ċelin tiegħi għall-ebda waqt ma riedet tieħu tagħha. Dana kollu ma kienx lila li Ġesu kien qiegħed isejjaħ l-ewwel u għalhekk setet tlumu għax ta' darba kellha l-istess vokazzjoni tiegħi kien imislila li titlaq. Iżda bħal fi żminijiet il-martri meta dawk li kienu jibqgħu maqfulin ġewwa kienu jagħtu bil-ferħ il-bewża tal-paċi lil ħuthom li kienu jitilqu l-ewwel għat-taqbit fl-arena u kienu jitfarġu bil-ħsieb li forsi huma kienu miżmuma
għal taqbidiet eħrex. Ek ċelin ħalliet li Teris tagħha titbiħet minna u baqgħet weħeda għal dik it-taqbida glorjuża u mdemmija li Ġesu kien għażel għaliha bħala il-privileġġjata tal-imħabba tiegħu. Xi din taqbida li qed tgħid? Jiġifieri qed tgħid għall-marda li kellha tolqot lil missieru Louise Martin u li matula ċelin kellha tieħu ħsiebu bl-akbar imħabba u b'ħafna sagrifiċċju. ċelina lek saret dik li magħha kont nafda it-taqbidiet u tbatijiet tiegħi u kienet tieħu sehem fihom daqs li kieku fin-nofs kien hemm il-vokazzjoni tagħha nfisha. Min-naħa tagħha ma kelli ebda biża li kienet sejra tmur kontra l-fema tiegħi, imma ma kontx naf xi triq kelli nażel biex inħabbara lil papà. Kif kont sejra nkellmu biex iħalli lir-reġina tiegħu lilu li kien diġà għamel is-sakrifiċċju ta' 3 uliedu l-kbar. Xinsewx Mari, Pauline u Lejon kienu ġaqedin sorjiet. Għalli ma taqbidiet għaddejt minnhom fil-ġewwieni tiegħi qabel ma ħassejtni mimlija kuraġġ biżżejjed sabiex inkellmu. Dana kollu kien meħtieġ nara x'kont sejra nagħmel. Wara kollox dalwaqt kont se nagħlaq 14-il sena u nofs, hekk li kien fadal 6 xhur biss għal dak il-lejl sabiħ tal-miliet il-jum li fih għamilt il-fema li nidħol fil-Karmelu. F'dik l-istess siegħa li fiha is-sena ta' qabel kont qlajt il-grazzja tiegħi. Tiftakru meta qalet qlajt il-grazzja tal-konverżjoni għax ma bqajtx iżjed sensibbli konvertejt. Sabiex narfu b'din l-aħbar kbira lil missieri għażilt il-jum tal-Għid il-50. Matul il-jum tlabt bil-qalb l-apostli qaddisa biex jitolbu għalija u jnebħuni bil-kliem li kelli ngħid. Ma kienx imisshom jgħinu lit-tifla timida li Alla kien għażel biex tkun apostlu tal-apostli bis-saħħa tat-talb u s-sagrifiċċju. U ma kienx ħlief wara nofsinhar. Wara li konna ġejna lura mill-Lasar li sibt il-ħin tajjeb biex inkellem lil papà għażiż tiegħi. Kien mar joqgħod bil-qiegħda fuq il-ġenb tal-ħerża tal-bir u hemm bidejh marbuta kien qiegħed jikkontempla l-eġubijiet tal-ħolqien. Ix-xemx li r-raġġi tagħha kienu diġà tilfu l-qawwa tagħhom. Kienet qiegħda ddieħeb il-ċaċet tas-siġar kbar li minn fuqhom il-ħsafa żgħar kienu jgħannu bil-ferħ it-talba tagħhom ta' filgħaxija. Il-wiċċ sabiħ tal-papà kellu bixra tas-sema, hekk li jien ħassejt li l-paċi kienet qiegħda tfawwarlu lil qalbu bla ma lissint kelma qatt bil-qiegħda ma' ġenbu. Bajnejja diġà mxarba bidmuh. U ħares lejja bil-ħlewwa. U waqt li qabad li rasi qiegħda fuq qalbu u mbagħad qalli: "X'għandek Reġina ċkejkna tiegħi? Iftaħ qalbek miegħi." Wara dan, waqt li qam bil-wifqa bħal biex jaħbi dak li kien qiegħed iħoss fil-ġewwieni tiegħu, mexa bil-mod u baqa' jżommni rasi fuq qalbu. Bidmuħ fajnejja għafdajtlu x-xewqa tiegħi li nidħol fil-Karmelu u malajr id-dmuħ tiegħu tħallat ma' tiegħi. Iżda ma qal ebda kelma biex ireġġani lura mill-vokazzjoni tiegħi. Ikkuntenta ruħu biss billi qal li kont għadni żgħira wisq biex nagħmel għażla hekk serja. Imma jiena ddefendejt hekk tajjeb il-kawża tiegħi illi l-papà bil-karattru sewwa u sempliċi tiegħu malaj ħassu konvint li x-xewqa tiegħi kienet ta' Alla nnifsu u bil-fidi profonda tiegħu stqar li Alla kien qiegħed jagħmillu ġieħ kbir li jitolbu lil uliedu. Issuktajna nimxu flimkien fit-tul
u qalbi merfuwa bit-tjubija li bija laqa ħsibijiet dan il-missier li m'hawnx ieħor bħalu. Infetħet bil-qawwa, bil-ħlewwa f'qalbu. Il-papà der li kien qiegħed jitenna b'dak il-għena kalm li jiġi minn sagrifiċċju diġà mitmum u kellimni bħal xi qaddis. Nixtieq kieku qed tikteb lill-oħta infakkar kliemu u nniżlu hawn, imma dak li żammejt minnu huwa tifkira wisq imfewħa biex nista' nfissirha bil-kliem. Tgħid dak li niftakar b'mod l-aktar ħaj huwa azzjoni simbolika li l-għażiż re tiegħi għall-missier qed tgħid qisu bla ma kien jaf. Waqt li resaq lejn ħajt mhux għoli wisq urini xi fjuri żgħar bojot qishom ġilji fiċ-ċokon u waqt li qata' fjur minnhom u tawuli fissilli bli maħsib Alla kien nibtu u għamel li jibqa' jgħix sa dakinhar. Jienu nisimgħu hemmint li kont qiegħda nisma' l-istorja tiegħi. Kbir kien ix-xebħ f'dak li Ġesu għamel mal-fjur żgħir u maċ-ċkejkna teris. Ħadd dan il-fjur bħala relikwa u rajt li meta qataw il-papà kien ġibet miegħu l-eruq torja kollha tiegħu bla ma kisirhom. Der li kellu jibqa' jgħix fart oħra aktar ammila mill-ħażiż li fih kien għadda l-ewwel jiem tiegħu. Dan kien propju l-istess att li kien għadu kif wettaq miegħi ftit ħin qabel il-papà, meta lili ħallini nitla l-għolja tal-Karmelu u nħalli warajja il-wied ħelu li kien xut tal-ewwel snin ta' ħajti. Dan il-fjur żgħir abjad qedtu fil-ktieb tiegħi tal-imitazzjoni ta' Kristu fil-kapitlu li jġib it-titlu Ħtieġa tal-imħabba ta' Ġesu fuq kollox. U hemm għadu sal-lum biss it-sok tiegħu tqaċċad propju minn ħdejn l-eruq jidelli Alla jrid jgħidli b'dan li hu dalwaqt qaċċad ir-rabtiet tal-fjur żgħir tiegħu bla ma jħallih jitbiel fuq din l-art. Wara li kont ksibt il-permezz tal-papà, sibt l-isfajt intir bla biża lejn il-Karmelu, iżda tiġrib tas-sew taqtih il-qalb kbir kien għad irid jgħaddi mill-arbil tal-vokazzjoni tiegħi. Kien bitrejiet li jgħid bil-fema tiegħi li tziju u wera miegħi kull sinjal ta' ħlewwa li sata' iżda ma tani ebda permess biex nitlaq. Bil-maqlub. Lanqas biss ridni nkellmu mill-ġdid fuq il-vokazzjoni tiegħi qabel ma nkun għalaq 17-il sena. Kienet xi ħaġa kontra l-prudenza tal-bniedem qal li ddaħħal fil-Karmelu tifla ta' 15-il sena. Din il-ħajja tal-Karmelitani fejn id-dinja kienet ħajja ta' ħsieb serju. Hekk li kien jintamel tort kbir lil ħajja reliġjuża li tħalli tifla bla ebda esperjenza tħaddana. Kulħadd kien jibda jitkellem fuq hekk. Saħansitra qal ukoll li biex jasal li jħallini nitlaq kien ikun meħtieġ miraklu. U jien se nieqaf hawnhekk is-semmija mbagħad naraw jekk dan il-miraklu sarx u x'ġara sakemm hija waslet biex tidħol maquda kollha kemm hi ma' Ġesu. Nitolbu għattina il-grazzja li nħobbu lil Ġesu kif kienet tħobbu hi. Jien nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight,
Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer?